Il-maġġoranza tal-letturi tal-Emcast flimkien mal-istaff għadhom qed jistennew eluf ta' euro far-retrati, ħlasijiet illi għadhom pendenti. Il-Union tal-Allima spjegat illi l-Allima kienu mwedin numru ta' allowances bħala parti mill-ftehim kollettiv mal-Gvern u li kellhom jitħallsu f'Ottubru li għadda. Iżda meta f'Ottubru l-Allima ma tħallsux, il-management tal-Emcast wiegħed illi se jkun qed jagħti l-arretrati f'Novembru. Fir-realtà l-Allima laħadu l-pagamenti ta' Ottubru u wisq anqas ta' Novembru, illi jfisser li ilhom xhur jistennew pagamenti laħaqhom. Huwa proprju għalhekk li l-MUT qed titlob sabiex l-arretrati kollha jitħallsu lill-Allima u l-istaff mal-paga ta' Diċembru. Dan sabiex dawn il-ħaddiema u l-familji tagħhom ma jibqgħux imdendlin. Il-ftehim kollettiv bejn il-Gvern u l-Allima kien iffirmat lura f'Mejju wara snin sħaħ li kienu dominati minn direttivi u anka tilwim. Ftehim kollettiv li skont il-Prim Ministru Robert Abela kellu jkun l-aqwa li qatt sar. Iżda minkejja dan l-Allima ilhom xhur sabiex jieħdu eluf ta' euro illi huma dovuti lilhom.